tittażmini l-u l-malatija jissiefer. Dittek, mela darba. Kini ċans, għanġi għalija. Għanġi. U meta ġurnati diġi ħazina, speċa meta ma jkollok xil-ma, jibda jġi kollox ħazin. Is-satana kienet vera tajba dik il-ġurnata. Issa, u bdew ġejn ħaġa wara l-oħra. Ħaġa wara l-oħra ħażina. Fosthom, ġifieri jekk tiftakru din il-ġurnata kienet, meta ħriġt wassal it-tifel wara l-kantuniera, it-tifla qatt f'ħajjitni, amma qamet ħaġet bil-qal sitta taħt, marret ħabbat ta' quddiemna u qaltilhom neighbors. My parents left me alone at home. Issa ma ta' filgħodu. Dili u ċamplitli qatt it-tifla waħedha bil-qal sitta taħt u l-flokta taħt barra. Social service ġejjin. Taf kemm kont? 30 seconds il-bot kam wasalt it-tifla. Insomma, this is this ġurnata. Mort tat-tifla, issa jenna l-bib tiegħi jinfetaħ mil-mobile ukoll. Allura inti dejjem isserraħ moħħok billi tista' ma toħroġ iċwievet għax jinfetaħ mil-mobile. Sakemm ma tinsix il-mobile. Le. Sakemm għalhekk il-battery. Ma jolix u jitbaxxa d-dawl jinqata' li d-dawl għall-ftit għax dak jagħmel li biex ma jinaħarqulix l-appliances. Jinqata' d-dawl għall-ftit sakemm id-dawl jerġa' jiġi f'postu. Imma once li nqata' d-dawl tirresettja il-bib biex ma jabbaċ jinfetaħ għadu security feature, qed tifhem? U jiena, iva vera, jiena moħni mistrieħ li ħa jinfetaħ li l-bib, il-bib ma nfetaħlix, jiġi failed, u ħana spiċċajna hemmhekk bla mara u bla ħadd. Sa dan it-tant ċempilt il-kunjatu biex jiġi, il-kunjatu ġi u għaddi l-ħin. Imma ftakar li mhux bil-karozza li dejjem tifla da bil-qazzetta ta'. Le, da wara l-iskola. Wara l-iskola ġifri traċedja da ġejja. Il-kunjatu ġi, imma realizza li ċifet qegħdin fil-karozza l-oħra, allura kellha jerġa' jmur u jerġa' ġuħna dabar. U t-tifla ovvjament qalet li għandha toilet. U mhux number one għax number one tirranġa. Imma number two. Kelli narġa, mela darba kont imsakkar barra. It-tifla Abba t-toilet u kelli narġa nxampel il-bġirin ta' fil-ħodu illi salvawni il-tifla biex tidħol tagħmel il-number 2. Uxantilo, ħatidħol naqra ta' naqra ta' tagħmel number 2, tafkej? Għax issakkar barra. Għandek qasrija bħal dik fejn bib jaħdem. Dik il-qasrija b'jaf x'rat. Kompost jgħid. Dik hi l-istorja tiegħi.